il-gvern permezz tal-fondi taħt il-proġett leader tal-Unjoni Ewropea se jkun qed ma' 7 miljun euro għal proġetti finħawi rurali. Dawn il-fondi ilhom ta' mis snin design iżda Malta kien l-uniku pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea li qatt ma applika l-fondi ta' dan il program Dan il-programm jifforma parti integrali mill-pjan tal-iżvilupp rurali ta' bejn l-2007 u l-2013. Fil-Budget tal-Unjoni Ewropea għal-Malta għal-dan il-perjodu kienu ġewa lokat 100 miljon euro għal-Bidja, fejn 4 miljon euro kellu mimorru għal-Proġett Lider. Iżda l-Gvern zi 3 miljon euro oħra biex il-fondi totali taħdin l-skema telaw għal 7 miljon euro. Il-Gvern ħassil bżon li jipparteċipa aktar f'dan il-program bil-fondi li ġumħadma minn gruppi marufa, pala gruppi ta' azzjoni lokali, fil-forma ta' sħubija bejn il-Konsilli Lokali u s-settur privat. F'Malta nsibu tlet gruppi principali ta' azzjoni lokali, dak ta' xlok, iħor fil majstral u iħor tal-gżira u ċija. huma fondi primarjament maħsuba għal-kampanja fejn ba' għanna il-sijtset bil-bdiewa jahdmu emmek u jiexu emmek u koll u dawn jixir il-om li kollom l-attenzjoni da' skem naħtu xsib u njiħdu xsib id-żona urbana. Waqt attivitat li ta' filodu fħala is il Parlamentari Rodrig Galdes star li għal-periodu 2014 sal-2020 l-Unjoni Ewropea allokat 138 miljun euro lil l-Malta għal-Bidja. Misna għaddiħla ser jibda l-programm Rurali ġdid ġdijt u għanka l inizjattiva l-ħadet Malta fil-Konsil tal-Ministri għas-seba nil il-fondi ser jizdijtu b-mod konsiderevoli. Rodrig Galdes appella u koll il-Kunsilli lokali biex jarfu l-potenzjal għawi li għanna fil-kampanja Maltija u enfasizza l-importanza li l-fondi agrikoli jintef u tajjeb. Intant fil-jim li ġejjin il-gvern se johroċ l-iskem li jatfadal biex dawk interessati fi proġetti fil-kampanja jikunu jistaw japplikaw u jissottomettu il-proġetti taħħom. L-allokazzjoni tritissir sal ħartas tas-sena u minjiħu l-fondi jritil-est il-proġett fil min-sentejn.